Minkejja li fadal ftit aktar minn xarejn għal festa f'Raħal Ġdid, fl-aħħar jiem bdiet tinħass atmosfera ta' ċelebrazzjoni. Ċelebrazzjoni faqda u entużjażmu akbar għal festa li ssir fl-aħħar ħadd ta' Lulju. Wara snin twal, il-Kurja qablet li s-Soċjetà Filarmonika De Paul tirregali l-istatwa ta' Kristu Re lill-Knisja Parrokjali biex tintuża bħala statwa titolari minflok dik li hemm bħalissa. Ma kienx din biss ir-raġuni għal aktar għaqda fost il-Pawlisti, iżda wkoll għaliex wara 17-il sena l-għaqda mużikali Kristu Sultan ġiet rikonoxxuta mill-Kurja. B'hekk flimkien mas-Soċjetà Filarmonika De Paul se tkun ukoll banda uffiċjali f'Raħal Ġdid. Iltqajna mal-kappillan tal-Parroċċa ta' Kristu Re Dun Mark Andre Camilleri li fisser kif ma kienx deċiżjoni faċli. Issa l-numru ta' snin il-vara baqgħet ma saritx minħabba li kien għaddej ħafna xogħol fil-Knisja wara l-parroċċa ma kellix il-finanzi biex tiffinanzja din il-vara. Għalhekk fl-1998 wara li s-Soċjetà De Paul kienet ikkummissjonat vara tal-injam għand il-Kavallier Alfred Camilleri Kawki kienu offrew li jagħtu din l-istatwa bħala titolari l-parroċċa. Imma ftit xhur wara kienet waslet ukoll vara li kien laħaq ikkummissjona li kienet laħqet ikkummissjonat il-parroċċa li waslet fil-parroċċa fl-1999. U allura il-vara ta' Camilleri Kawki baqgħet fil-gażin. Waqt li żorna l-parroċċa osservajna wkoll ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni u tisbieħ li qed isiru fil-parroċċa li tiġbor fiha ma' 8,000 ruħ. Il-kappillan tkellem ukoll dwar il-proposta li tkun rikonoxxuta it-tieni banda. Fl-istess ħin fl-1999 ukoll f'Jannar kienet twaqfet ukoll is-Soċjetà l-Għaqda Mużikali Soċjali Kristu Sultan qabel kien jieħdu sehem fil-festa diġà bħala Għaqda Żgħażagħ Pawlisti ma f'Jannar kienu ħadu l-vot fil-kumitat biex isiru banda. Xahar wara mbagħad ħareġ id-digriet mill-Kurja li fih kien qal li ma jiġux rikonoxxuti aktar banet fil-Knisja. Allura huma dejjem insistew li t-twaqqif tagħhom ġie qabel li sar dak id-digriet. Dwar dawn iż-żewġ proposti li issa se jsiru realtà, iż-żewġ għaqdiet tal-banda esprimew is-sodisfazzjon tagħhom. Ħafna ilhom jistennew dan il-mument. Hija xi ħaġa kbira naħseb jiena waħda mill-iktar affarijiet storiċi li aġraw fil-ħajja ta' din is-soċjetà li din l-istatwa ta' Kristu Re issa ħatuħu posta fil-parroċċa bħala t-titular ta' Raħal Ġdid u t-titular li huwa milquh issa minn kulħadd, mill-laqdiet kollha din wieħed importanti li jgħidha. Laqdiet kollha kemm tal-festa, kemm tal-futbol, kemm politiċi aċċettaw din ix-xewqa. Ovvjament wara 17-il sena ta' stennija, qed nitkellmu illi 17-il sena sħaħ nippruvaw niddiskutu mal-Kurja biex nbidlu d-deċiżjoni. Ovvjament soċjetà li qabel kellha kull dritt legali illi tkun soċjetà ta' gażin tal-banda, però ovvjament fi 17-il sena sħaħ ma stajniex nipparteċipaw la ġew l-festa tagħna u laqqas ġewwa l-festi ta' parroċċji oħra. Il-pass li jmiss huwa li wara l-quddies tad-9:30 tal-ħadd filgħodu isiru l-firem biex ikun emendat il-kuntratt tal-mod kif issir il-festa biex il-banda Kristu Sultan ukoll tieħu sehem fil-festa u biex il-banda De Paul uffiċjalment tirregala l-istatwa titolari lill-Knisja.